Li kieku kienet fid-deskrizzjoni tiegħu il-Ministru Owen Bonnici wkoll kien jagħti lil Kert Farrugia kuntratt li jiggarantilu paga li kapaċi titla' sa 500 euro kuljum. Owen Bonnici għamel din id-dikjarazzjoni fit-tmiem konferenza tal-aħbarijiet fejn bħal kollegi tiegħu ħarab milli weġibna xi kwalifiċi għandu Kert Farrugia. Kikun tiġi għalija, żgur li Kert Farrugia nirrakkomandah għal din tip ta' pożizzjoni. Iżda bħal huwa sintomatiku tal-membri tal-kabinett li wieħed qed jaqbżu għal Kert Farrugia, lanqas Owen Bonnici ma jafx xi kwalifiċi għandu biex tpoġġa bħala kap eżekuttiv ta' Malta Enterprise. M'għandi ebda dubju li l-work ethic tiegħu huwa wieħed eċċezzjonali. Però ħadd ma jgħidilna x'numa l-kwalifiċi li jkwalifikaw għalija. Jiena naħseb li Kert Farrugia ħajati risposta bix-xogħol tiegħu. L-istess tweġiba li kienet tatna Sajmit Sin. It's judge on me what I do for you. Fl-aħħar jiem kien żvelat li fl-ewwel sena tiegħu fit-tmexxija ta' Malta Enterprise, Farrugia se jingħata paga ta' 130,000 euro fis-sena li titla' sa kważi 179,000 euro sa 9 sena. Kert Farrugia jirċievi wkoll somma ta' 130,000 euro li tagħha lanqas biss jiġi ntaxxat f'każ li jirriżenja wara sentejn jew madwar $250,000 euro jekk tkun il-Malta Enterprise li titterminalu il-kuntratt. Intant il-kummenti ta' Owen Bonnici ikomplu jikkonfermaw dak li qalilna l-Ministru Konrad Mizzi, jiġifieri li l-Gvern kollu jaqbel li l-ħabib tal-Prim Ministru jingħata din il-pożizzjoni. Jiena kuntent bid-deċiżjonijiet kollha li jieħu l-Prim Ministru u qed naħdmu flimkien u d-deċiżjonijiet huma deċiżjonijiet ta' kabinett li nerfgħuhom flimkien. L-istess il-Ministru Evarist Bartolo li ħareġ għonqu għal Kert Farrugia.